Naħseb li inti jew inkella xi ħadd li taf jew iltqajt miegħu xi darba kellu esperjenza ta' xi spirti jew xi ħares jew xi dariet jew xi dar li fil-fatt suppost jidhru fiha l-erwieħ. Dan huma stejjer interessanti, stejjer ħelwin li ilhom magħna eluf ta' snin. Però jekk tipprova tanalizzhom b'mod xjentifiku b'mod loġiku issib li fil-fatt ma jagħmlux sens. Għaliex? L-ewwel nett, jekk jiena ngħidlek li hawnhekk f'idejja għandi tuffieħa, tgħidli hemmhekk m'għandek xejn. Għax it-tuffieħa li forsi qed nara jiena inti m'intix tara ħadd ieħor mhux qed jara, mela sinjal li m'għandix eżistenza oġġettiva, għandha eżistenza soġġettiva, ġifieri qed naraha jien biss għal xi raġuni jew oħra, hekk qed nara jien biss mela dina ma teżistix ħlief f'moħħi u dina nitkellmu aktar quddiem kif nistgħu naraw ċerti affarijiet li ħadd ieħor ma jarahomx. Barra minn hekk, jekk veru jeżistu dawn l-ispiriti, jekk veru dawn huma suppost erwieħ ta' mejtin u veru qed jippruvaw jikkomunikaw magħna. Mela hekk qed jippruvaw jikkomunikaw magħna, kif jistgħu jitkellmu, kif jistgħu jiċċaqalqu l-affarijiet, kif jistgħu jagħmlu ħsejjes jew inkella jikkomunikaw b'mod telepatiku, jekk dawn m'għandhomx moħħ, m'għandhomx ħalq, m'għandhomx ilsien, m'għandhomx pulmun, m'għandhomx għajnejn, m'għandhomx widnejn. Kif jistgħu jagħmlu dawn l-affarijiet? Bniedem li jkun f'koma, pereżempju, sempliċiment f'koma jew inkella anke taħt l-oppju, dana ma jistax jikkomunika għax l-organi tiegħu mhumiex qed jaħdmu. Allura kif spiritu li laqqas biss għandu ġisem jista' jikkomunika? Ġifieri dawn huma affarijiet li m'għandhom l-ebda loġika fihom. Barra minn hekk imbagħad hemm il-kwestjoni tal-ħwejjeġ. Ħafna drabi l-ispiriti li jidhru bil-ħwejjeġ. Allura dawna għandhom xi gwarderob hemmhekk bil-ħwejjeġ li qabel jidhru joqogħdu jaslu x'ħajilbsu, jew inkella għandhom xi kexxun mimli l-ożor bit-toqob fihom jilbsuhom fuq rashom biex joħorġu għajnejhom biss minn dawk it-toqob biex jaraw minnhom. Jiġifieri dawn l-affarijiet li anki sempliċiment bniedem li ibati b'Alzheimer's pereżempju jew dimensja qawwija ħafna, ma jkellux memorji, ma jarafx in-nies. Allura kif jista' jkun li jkun mejjed u jkun midfun u jkun spiċċa l-ġisem jara u jisma' dawn l-affarijiet. Aħsbu fuqhom dan l-affarijiet u mbagħad inkomplu nitkellmu. Sa dan it-tant jekk ikolkom xi mistoqsija jew xi kumment, hekk jista' jkun mhux stejjer, ibagħtu li email fuq xettiku@gmail.com u jien nipprova l qudiem f'dawn il-vlogs nitkellem magħkom fuq dan is-suġġett.